Il-fera nisa laburisti laqet b'sodisfazzjon il-bidliet proposti fil-liġi tal-IVF li se jwasslu biex aktar nies ikollhom l-opportunità li jsiru ġenituri. Il-President ta' nisa laburisti Nikita Zammit Alamango sostniet li din il-fera ilha taħdem diversi snin favur emendi fil-liġi tal-IVF għax il-liġi tal-2012 ma kienx tagħmel ġustizzja ma' persuni bi sfidi tal-fertilità. Dejjem konna minn ta' qoddim biex nuru r-realtajiet u nirrakkontaw l-ister li ħafna ġenituri forsi jiddejqu jersu l-qoddim imma kienu jkellmuna minn wara l-kwinti jgħidulna l-esperjenzi tagħhom ta' nuqqosijiet li dejjem kellha liġi. Ovvjament fl-2018 għamilna l-ewwel pass illi dejjem kien dan il-Gvern Laburista li jagħmel dawn il-passi anke meta x'għandna l-magna tal-IVF ġewwa Mater Dei għaliex ta' min jgħidu u ma ninsewhom ġew l-affarijiet. U għamilna l-ewwel tibdil ewwel immodernizzar fl-2018 però konna nafu li ma kienx biżżejjed. Hija fakret kif frott id-deċiżjonijiet meħuda mill-Gvern Laburista bel-2013 u s-sena l-oħra twildu aktar minn 400 tarbija bil-fertilizzazzjoni assistita. Il-President ta' nisa laburisti sostniet li dawn il-bidliet kuraġġużi jindirizzaw il-ħtiġijiet mhux biss tal-ġenerazzjoni preżenti iżda anke dawk tal-futur. Ma nistgħux ma nkunux ferħanin, ovvjament se nkunu parteċipi f'din il-konsultazzjoni u se nkomplu nkunu għal darb'oħra leħen ta' dawn in-nies qed ibatu fis-silenzju.